Huwa David Maria Sassoli, President il-ġdid tal-Parlament Ewropew kif illum ġie konfermat permezz tal-elezzjonijiet li saru hawnhekk fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Sassoli ġie elett mat-tieni round ta' votazzjonijiet li saru u kiseb 345 vot, meta l-maġġoranza meħtieġa kienet ta' 334. Ringrazio i parlamentari, ringrazio voi della stampa per l'attenzione che avete prestato in queste vicende e anche al dibattito che si è sviluppato in queste settimane tra le forze politiche europee per riuscire a coniugare interessi, esigenze, per dare vita non solo al Parlamento ma anche al Consiglio e alla Commissione. Għal din l-elezzjoni ikkontestaw b'kollox 4 kandidati. Minn barra Sassoli ikkontestaw ukoll Ska Keller għal ħodor li kisbet 119 il-vot, Sira Rego tax-Xelluk li kellha 43 vot u Jan Zaradil għal Konservattivi b'160 vot. David Maria Sassoli se jkun qed jieħu fideh din it-tmexxija fil-fatt minn idejn Taljani ieħor Antonio Tajani li kellu din il-Presidenza għal dawn l-aħħar 2 u nofs. Sassoli li għandu 63 sena ilu 10 snin membru parlamentari Ewropew u kien diġà qed iservi ta' Viċi President fih dan l-istess Parlament. Issa se jkun qed imexxi l-Parlament Ewropew għas 2 u nofs ġejjin. Kif jiskadi dan it-terminu mbagħad issir elezzjoni oħra biex jintgħażel President ġdid tal-Parlament Ewropew għat-tieni nofs ta' din il-leġislatura. Qabel ma laħaq MP Sassoli kien ġurnalist fejn fost oħrajn ħadem għall-ġurnal Il-Ġorno kif ukoll mal-istazzjon televiżiv Rai. L-elezzjoni ta' Sassoli seħħet wara li fi Brussell intlaq ftehim bejn il-kapijiet tal-Istat dwar il-karigi l-oħra għoljin fih dan din l-istituzzjoni. Din l-elezzjoni tkompli taqgħod dik li se tkun it-tmexxija tal-istituzzjonijiet Ewropej għal din il-leġislatura fil-waqt li pożizzjonijiet oħra qatt iridu jimplew fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin. Fil-fatt fil-Parlament bħalissa għaddejja attività kbira hekk kif anke membri parlamentari oħra għaddejjin lobbying biex jittieħdu l-pożizzjonijiet tagħhom fil-kumitati rispettivi tagħhom. Intant fil-ġimgħat li ġejjin il-Parlament se jkun qed jivvota wkoll biex jeleġġi l-President tal-Kummissjoni Ewropea li għalija ġie ppreżentat l-isem tal-Ministru tad-Difiża Ġermaniża Ursula von der Leyen. Kristina Majra, Net News minn Strasburgu.